Għax zaħiru, għaj zaħir. Ija vera hello man, vera vibri. Ħana jgħida ketnu vibri aktar minn Alessandro tidder il-ħagġu. Kud maħat ma vibri. U hej kemm it-toni vibe. Kif qed tħossu? Sizzli. Jisek int waħda mill-iktar li tbiddel bħala kif ngħiduha. Vibe. Diki. Hej bejnietna. Għax Alessandro tiegħi isu lox. Ej! Bat allura għat la Alessandro isu lox, bat daħal Edward u beda joġobni. Immissa isu iktar qed inmur lejn iż-żgħir kjon. Tħobb tbiddelu inti. Hi, jiena nħobb inbiddel u żgħir ġobni ta' u mhux huma bedix ikellimni tiegħi. Ma tarax żgħir wisq għalik ngħid. Ħanajdlek hi, li rġiel għalkemm ikunu kbar, xorta waħda jġibu ruħhom ishom żgħar. Allura might as well hi nintefa' maż-żgħir mal-ewwel. U isma' meta tħares lejn ġismu, ngħidlek mhux kollox żgħir għandu.